Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbis rasi, ma rġajtx lura. Tajdar lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jnitfu l-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq. Sidi l-mulej jenni, għalhekk ma nitħawwaċ, għalhekk għamilt wiċċi bħażniet. Jien naf li ma jkollix minnix nistħi. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħanoqogħdu għal ħaq flimkien. Minu kontrija, ħajersaq lejja. Ara, sidi l-mulej jenni, min se jagħtini tort? Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Inħobb il-mulej għax sama leħen it-ħannin tiegħi għaliex hu tani widen fil-jum li fih sejjaħtlu. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Il-ħbula tal-mewt tawruni, l-irbit tal-imwiet ħakmitni. Fin-niket u lem sibt ruħi, imma isem il-mulej sejjaħt. Mulej, nitolbok, salvani. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Ħanin il-mulej u ġust, twajjeb u Alla tagħna. Iħares id-dajfa il-mulej, jien kont makus u hu ħelisni. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Għax mill-mewt ħelis lil ħajti, lill-għajnejja mid-dmuħ u l-riġlejja mit-fixkil. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. X'iswa ħuti li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma jurriex fl-emil tiegħu. Jaqgħu tista' ssalvah din il-fidi jekk ħuk jew oħtok ma jkollhomx jilbsu u jonqoshom l-ikel ta' kuljum. Wieħed minnkom jgħidilhom morru bis-sliem, isħnu u kulu sa tixbgħu bla ma jagħtihom dak li hu meħtieġ għall-ġisem. Dan x'jiswa? Hekk ukoll il-fidi, jekk tkun weħida u ma jkollix l-emil, tkun mejta fiha nnifisha. Imma xi ħadd jista' jgħid, int għandek il-fidi u jien l-emil. Urini l-fidi tiegħek mingħajr l-emil u jien nurik il-fidi tiegħi mill-emil tiegħi. Alleluja, alleluja. Ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Ġesu Kristu li bih id-dinja imsalba għalija u jiena d-dinja. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien telaq Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċesarija ta' Filippu. Huma mexxin li d-dixxipli tiegħu għamlilhom din il-mistoqsija. Min jgħidu n-nies li jien? Weġbuh qalulu. Ġwann il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn wieħed mill-profeti. Staqsihom, Imma intom min tgħidu li jien? Qabes Pietru u qallu, Inti l-Messija. imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuqu u beda jgħallimhom fuq li kien meħtieġ li bin il-bniedem ibata ħafna, ikun miċħud mill-anzjani u mill-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu leħ u beda jlumu, iżda hu dar ħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru qallu. Itlaq minn qudiemi, ja xitan, għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla imma f'dawk tal-bnedmin. Sejjaħ leħ in-nies flimkien mad-dixxipli tiegħu u qalilhom, Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju isalva għax jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Illum u l-24 ħadd ta' matul is-sena u t-tinqari mill-Littra ta' Ġagbu jitkellem dwar il-fidu l-opri. Xi wħud jaħsbu li l-fidu waħida tista' ssalvak. Imma Ġagbu jikteb li l-fidi ta' persuna imejta jekk ma tagħmilx ukoll emejjel ta' mħabba. Dawn l-emejjel ma jistgħux jixtrulna post fil-ġenna. Alla jagħżel li jagħtina post b'rigal. Imma dawn l-emejjel ta' mħabba jtejbu jsaħħu l-fidi tagħna
għax jagħmlulna nixbħu aktar lil Ġesu nnifsu. Insiru nafu lil Ġesu aħjar billi nixbħuh u ngħixu bħalu. Fil-Vanġelu, id-dixxipli wkoll isiru jafu aħjar lil Ġesu. Ġesu jistaqsihom min jaħsbu n-nies li hu huma jgħidulu li n-nies jaħsbu li hu Elija, Ġwann il-Battista, jew wieħed mill-profeti, imma Ġesu u xi ħadd akbar minn hekk. Pietru joħroġ bit-tweġiba tajba. Ġesu hu l-Messija, sewwa jgħid, imma mbagħad Ġesu jibda jitkellem dwar it-tbatija u l-mewt tiegħu. Qed jitkellem fuq il-misteru tal-għid, il-mod li bih ġejna mifdija bid-tbatija ta' Kristu. Id-tbatija ma ddoqx sabiħ f'idnejna. L-affarijiet irriduhom ħfief u li jagħtuna pjaċir, rridu nagħmlu dak li rridu aħna, imma jeħtieġ inħallu dak li rridu biex insiru nħobbu aktar. Flok naħsbu fina nfusna, nistgħu naħsbu fl-oħrajn u nħobbu lill-oħrajn kif iħobbhom Ġesu. Hekk meta Pietru jirrabja ma' Ġesu għax tkellem fuq id-tbatija u l-mewt tiegħu, Ġesu jgħidlu int m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla, imma f'dawk tal-bnedmin. Il-bnedmin spiss huma egoisti. Aħna msejħin naħsbuha differenti u naġixxu differenti u nqasmu l-ħin differenti. Aħna msejħin inkunu bħal Ġesu li jagħti lilu nnifsu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!